bħala l-missier li qed jannaqna, li qed ibusna u jinxteħed fuq qonna. Araw dawn il-ġesti kollha u jħaffef dawn il-ġesti kollha sistijaj li juruna xem f'dik il-qalb ta' dal-missier li qed jistennina. U li ben mill-ewwel jibda jgħidlu missier dnibt kontra s-sema kodna tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejħibnek. Il-missier laqqas biss jagħti każ dan il-kliem li jinjuraħ kompletament. Jgħidilhom sabiex ixiddulu fuq il-libsa, ċurket, is-sandli, iġibu l-oġel imsemmen. F'kelma waħda l-missier irrot lura id-dinjità lil dan liben kien tilef. Minkejja li kien konxu li se jibqa' iben ta' din il-familja ma jrid jiġi lura bħala qaddej u l-missier ma jaċċettax lura bħala qaddej. Il-missier jaċċettaħ lura bħala eben u minn barra jtih il-ġesti kollha tad-dinjità ta' eben li għadu parti minn din il-familja. Eżistijej kemm aħna għandna din l-attitudni li meta xi ħadd jiġi lura anke fil-Knisja aħna nagħtuh id-dinjità kollha li għandu tal-eben Alla u mhux ngħidu fuqu, imma nafdawh, imma nkunu sinjal ta' rispett kemm aħna lesti inroddu lura d-dinjità umana, pereżempju persuni li kienu l-ħabs u jiġu biex joħorġu mill-ħabs. Xtimbru iridu jġorru fil-ħajja tagħhom. Persuni li kienu fil-prostituzzjoni u joħorġu minna, kemm aħna lesti nroddulhom lura d-dinjità umana u nisranija ta' Awliet Alla u ta' bnedmin, jekk nibqgħux nittimbrawhom bil-passat tagħhom. Kemm aħna lesti nkunu aġenti u strumenti ta' fejqan tal-passat ta' tant nies li għandhom passat infarrak fis-soċjetà tagħna. Jew aħna fil-Knisja stess xi drabi nibqgħux nittimbraw b'suspetti fuq xulxin eżistijej. Dejjem mhix il-fidi nisranija meta nġibu ruħna b'dan il-mod. U jeħtieġ inkunu purifikati anke fil-komunità nisranija bibtijaj. Forsi fil-klim tiegħi ta' spiss insemmi l-bżonn ta' purifikazzjoni fil-Knisja x'nemmena bisħieħ. Għaliex il-Vanġelu l-ewwel aħna nridu ngħixuh l-insara, mhux nippretendu li jgħixu ħadd ieħor li mhux nisrani. Nibdew aħna ħalli nkunu d-dawl tad-dinja, nkunu l-melħ tal-art, nkunu l-ħmira vera tas-soċjetà. Hemm bżonn inħarsu ħafna lejna fi żminijietna ħbib tiegħi. Ħalli aħna bħala nsara nkunu nista vera, nista fidi vera. U jekk irridu nixbħu l-missier irridu nroddu tminna ħażiż tiegħi. Jekk tinnotaw taqraw l-parabola fi Luqa kapitlu 15, fl-ebda moment ma jgħid lill-missier il-kelma missier. ċo jgħix f'dar missieru imma ma mhuwiex konxu daqshekk profond li huwa ibnu. U dan nista' tiġri lilna, aħna li nkunu bqajna dejjem fil-Knisja b'xi mod qatt ma tlaqna, b'xi mod inti dejjem bqajt tirċievi s-sagramenti tqerru titqarben, ma kienx hemm żmien meta ntajt mill-Knisja, imma qiegħed fil-Knisja u m'intix konxu minn int. U dak id-dnub tiegħek. Id-dnub ta' min baqa' ġewwa, mhux id-dnub ta' min telaq barra. Id-dnub ta' min waqa' ġewwa, insara u ma nafux minn aħna. Huwa d-dnub ta' ħafna minna ħbib tiegħi. Huwa insult kbira l-Alla. Ibnu u ma tafx li jintibnu ġibruħ ta' għaddej. U l-missier eżistija jinnutaw li f'dil parabola l-iben il-kbir ukoll issa jaħlu bħala iben. Qed jipprova jġibu konxu jirrealizza minnu id-dinja ta' li anke huwa għandu. Però dan l-iben eżistijaj. La li l-missier ma jaraf b'missieru u laqqas il-ħuħ jgħidlu dana ibnek. Bl-ebda moment ma jirreferi għal ħuħ bħala ħuħ. Ara kemm mukraħ id-dnub ta' minnu ġewwa. Illi anke għal dawk eżistij tista' tiġri lilna. Illi dawn in-nies illi forsi jkunu maqtuwajn u mbagħad jiġu lura aħna ma narfuhomx bħala ħutna. Ma narfuhomx kemm hija gravi ħbib tiegħi. Kemm hija gravi. Ejjew neħtlu fil-qalb tagħna u nirrealizzaw xejn. Barra minn hekk dan l-iben il-kbir għallu qatt ma tgħidli gidi biex nifraħ bi ħbibi. Laqqas missieru ma jrid jifraħ dan ġifieri. Irid jifraħ bil-ħbib tiegħu. Mela jekk l-iben iż-żgħir ċaħat il-missieru isu mejjed għaliex talbu l-affarijiet biex jitlaq il-barra u jmur barbaq ġidu, l-iben il-kbir ukoll is il-missier bħala mejjed minkejja li jgħix miegħu, rrid li jagħtih gidi, rrid il-ġid huwa wkoll biex jifraħ mal-ħbib tiegħu u mhux biex jifraħ ma' missieru. Eżistijaj mhux biss min jitlaq il-merħla, mhux biss min jitlaq il-Knisja jista' iqis l-Alla mejjed f'ħajtu, imma anke min jibqa' ġewwa jista' jkun li aħna wkoll qegħdin ġewwa u maħniex nifirħu b'Alla, maħniex nifirħu bi Kristu. Kristu wkoll inqisuh mejjed fil-ħajja tagħna, noqtluh f'ħajjitna. Neqdew bih tini gidi ħalli nifraħ b'ħadd ieħor. Imma mhux bik. Ninqdew bl-affarijiet ta' Alla għal skopijiet tagħna. U din tfisser eżistijaj li hemm bżonn purifikazzjoni qawwija anka fina bħala nsara, mu speċjali fl-aġenti pastorali daw kollha li jaħdmu biex ixandru s-saltna tal-eżistijaj.
Għalhekk naraw li l-missier jipprova jġib flimkien il-dawn iż-żewġ ulied. Dan il-liben il-kbir laqqas jidħol għall-festa jibqa' barra. Plus li jikdeb fuq it-tifel iż-żgħir. Il-parabola tgħidilna li berbaq ġidu kollu, mentri l-tifel il-kbir jgħid berbaqlek ġidek man-nisa ta' triq. Il-Vanġelu ma jgħidix dina fil-parabola. Żieda liben il-kbir dil-ħaġa. Kif nazzardaw eżistin minnu ġewwa x'kapaċi anke fiex tasal. Minnu ġewwa fiex kapaċi jikdeb fuq ħaddieħor sabiex jipprova jintoġob. U l-missier joħroġ ħalli l-festa sabiex il-kbir jipprova jdaħlu lura. Kemm aħna bsin biex nifirħu quddiem il-ferħ ta' ħaddieħor. Kemm aħna bsin biex inkunu bħala Alla eżistijaj. Taraw kif il-ħnina l-mulej jurija kemm maż-żgħar li telaq u kemm mal-kbir li baqa' ġewwa. X'laqqas il-kbir ma kien jistħoqlu għax il-kbir ukoll trattaħ daqs li kien mejjed missieru minn kelli miegħu, imma ħnina tiegħu toħroġ kemm maż-żgħir u kemm mal-kbir. U naraw allura ħnina Alla li mhux biss il-mulej jaqqat il-uliedu miegħu imma l-uliedu flimkien. Kemm m'għandux jagħmel eżisti Alla tagħna biex iġibna flimkien bħala familja, bħala komunità nisranija waħda. Il-ħnina Alla eżisti hija verament ħnina Alla. Il-ħnina fil-Bibbja karatteristika ta' Alla u mhux tal-bniedem. Għalhekk Ġesu għalinna biex nixbħu lill-missier, nixbħuh fil-ħnina tiegħu, nuru ħnina bħalma l-missier juri ħnina. U jew eżisti llum waqt li nikkontemplaw dal-missieru ta' ħnina nżommu l-Madonna li tkun maquda magħna, ili l-om tagħna, ili kkontemplat tant il-kliem ta' Ġesu, il-ħajja tiegħu, il-ġesti tiegħu, ħalli aħna wkoll inkunu strumenti tal-ħnina. Il-ħnina tiegħu tinferex f'kull żmien, qalet il-Madonna fil-Magnificat. Ejjew aħna nkunu fi żminijietna l-istrumenti li biha tinferex il-ħnina Alla. Jekk nagħmlu dan il-mulejja tina slim.